Issa għandek sit elettroniku ieħor minn fejn tista' tagħmel ix-xiri jew titlob għal xi servizz grazzi għall-inizjattiva mis-settur privat biex tnieda il-pjattaforma okmalta.com. Mark Buġejja, is-sit ta' OK Malta, qal li din se twitti triq wiesa' għal bejja u n-negozji lokali u se tagħti ċans ukoll lil bejja żgħar jagħmlu l-istess mingħajr ma jkollhom jinvestu fi pjattaforma tagħhom stess. Spjega wkoll li l-bejja se jkollhom kontroll totali tal-ħwienet tagħhom u se jkun żgurat li l-ħwienet ikollhom sehem ġust mill-konsumaturi kuljum. Qed niġbru il-businesses lokali fejn jistgħu jiftu ħanut fuqha għal benefiċċju tal-konsumatur Malti. Il-konsumatur nħeġġeġhom biex ikomplu jużaw OK Malta u jixtru minn dawn il-ħwienet lokali biex il-lokal ikompli jikber. Dorjen Galja minn Imġar Farms spjega kif in-negozju kellu rispons eċċellenti mill-klijenti hekk kif nieda pjattaforma diġitali għas-servizzi u semma kif inizjattivi bħal dawn iħeġġu l-effiċjenza fis-servizz li jingħata. Kellna impatt tajb ħafna mill-konsumatur, ir-request żied ukoll u nagħmlu minn kollox biex noffru dejjem effiċjenza u servizz aħjar. Nemmen ukoll li sa bil-website ġdida OK Malta ħajaqdu iktar suq lokali u ħajkun iktar vantaġġ għall-konsumatur biex jixtri online. Preżenti għat-tnedija kien hemm il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri li ddeskriva dan is-sit bħala portavuċi b'saħħitha għan-negozji lokali. Hawn irrefera wkoll għal studju mill-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni li wera kif il-maġġoranza tagħna nagħmlu x-xirijiet minn pjattaformi diġitali anke jekk irridu prodotti jew servizzi varji. Għalhekk irridu nagħmlu li mhux biss bħala gvern aħna ninkoraġġixxu imma nissapportjaw ukoll inizjattivi bħal dawn li qegħdin jgħinu n-negozji tagħna biex imorru iktar fuq online platforms. Illum il-medja soċjali l-online aċċellerat ħafna l-pandemija aċċellerat ħafna dal-proċess u allura rridu naraw li nibqgħu nżommu ma' żminijiet ħalli nkomplu nafru anke opportunitajiet ħafna akbar lin-negozji tagħna, speċjalment dawk in-negozji żgħar li qabel ma jirrealizzaw kemm it-teknoloġija tista' wkoll iġibhom ħafna aktar effiċjenti u tnaqsilhom l-ispejjeż tagħhom li tkun qed tfisser imbagħad ħafna aktar liħ u effiċjenza għall prodott tagħhom.